Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma jaqbilx li membri ta' korpi dixxiplinati jissieħbu f'unjin tal-għażla tagħhom u kien qiegħed jirreaġixxi għal abbozz ta' liġi li kien approvat mill-Kabinett nhar it-Tlieta li għadda. Abbozz ta' liġi li jagħti drittijiet ġodda lil membri ta' dawn il-korpi. Jason Azzopardi huwa kontra li l-għażla titħalla f'idejn dawn il-membri. Bażika illi mhux jissieħbu f'trade union ġenerali iżda l-assoċjazzjoni tal-pulizija li ilha teżisti issir, qed insemmi korp tal-pulizija jaf ikollok ta' civil protection, eċetera, issir in-house. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija argumenta li anke fi kwestjoni ta' qoti ta' drittijiet lil korpi dixxiplinati l-oppożizzjoni qiegħda tkun negattiva u kontra dan id-dritt. Issa jien ma naqbilx miegħu, ma tistax tagħmel kif qed jgħidu illi tagħti id-dritt il-ħaddiema, ma bad tgħidilhom isma' imma bil-fors hemmhekk tridu tmorru intom. Aħna qegħdin ngħidu le. Aħna ngħidu aħna rridu nagħtu l-libertà. L-individu jażel hu. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami ma ddikjarax pożizzjoni. Għall-mistoqsija ta' One News Beppe Fenekadami wieġeb hekk. Maċ għal Jason Azzopardi ma nistax inwieġeb fuq dak li tqal dolodu, dak mhux is-suġġett illi għandna f'għal din il-press conference. B'tabtiba fuq dar xulxin iż-żewġ deputati bħal donnom ftehmu li ma jkomplux jitkellmu dwar is-suġġett. Intant il-Ministru Mallija fakar li dan id-dritt kien fil-manifest elettorali li bih il-Partit Laburista tela fil-Gvern. Fl-istorja tagħna dan hu l-ewwel darba li qiegħed jingħata u qegħdin naraw il-Malta illi lil dawn il-ħaddiema qed tagħtihom dan id-dritt u tirrikonoxxihom.